Il-ħadd ta' 32 ġimgħa matul is-sena, sena ċe. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 20, versi minn 27 sa 38. F'dak iż-żmien resqu fuq Ġesu xi wħud mis-Saduċej, dawk li jiġħdu il-qawmien mill-imwiet u staqsewh. Mgħallem qalulu, Mosè ħallilna miktub, jekk wieħed imut luħuh miż-żewweġ u dan ikun bla tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-armla biex inissel ulied lil ħuh. Issa ikun hemm 7 taħwa u l-kbir iżżewweġ u miet bla tfal. It-tieni wieħed u mbagħad it-tielet f'kelma waħda is-7 li kienu ħadu l-armla u mietu bla ma ħallew tfal. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa din fil-qawmien tal-imwiet mart min minnhom tkun għax is-7 jkunu żewġuha. Weġibhom Ġesu, il-bnedmin f'din id-dinja jiżżewġu u jżewġu, imma dawk li jkun jistħoqilhom jgħaddu għad-dinja l-oħra u jqumu mill-imwiet, dawn la jżewġu u lanqas jiżżewġu. Għax anqas jistgħu imutu iżjed għaliex ikunu bħall-anġli u huma ulied Alla la darba qamu mill-imwiet. U lil mejtin iqumu Mosè kollu rih fir-rakkont tax-xitla tal-Ollieq għax lil mulej isejjaħlu Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Issa hu mhuwiex Alla tal-mejtin, iżda tal-ħajjin, għax għalih kulħadd jgħix. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. I ħajtek marbuta ma' din id-dinja jew mal-eternità? Is-Saduċej kellhom problema kbira. Ma setgħux iniżlu ir-realtà tal-ġenna għax għalihom kienet ogħla minn dak li setgħu jaraw taħt għajnejhom. U aħna maħniex bħalhom ħafna drabi. Aħna ma narfux ir-realtajiet spiritwali għaliex nippruvaw nagħmlu l-ġenna f'immaġini ta' din id-dinja. Is-Saduċej marru għand Ġesu biex jippruvaw bil-mistoqsija tagħhom biex jagħmlu l-qawmien mill-imwiet jidher redikolu. Is-Saduċej b'differenza tal-Fariżej ma kinux jemmnu fl-immortalità, la fl-anġli u lanqas fl-ispirti ħsiena. Ir-reliġjon tagħhom kienet letteralment ibbażata fuq immaġini terrena tal-ġenna. Ġesu fit-tweġiba tiegħu ittratta l-fatt tal-qawmien mill-imwiet. L-Iskrittura nnifisha tagħtina prova tagħha. F'Esodu kapitlu 3 vers 6 meta Alla immanifesta il-preżenza tiegħu lil Mosè fl-Ollieq jaqbad, il-mulej qallu li hu u Alla ta' Abram, Iżak u Ġakob. U juri li l-patriarki li mietu mijiet ta' snin qabel kienu għadhom ħajjin f'Alla. Ġesu jirbaħ l-argument tagħhom billi jurihom li Alla huwa Alla ħaj ta' nies ħajjin. Alla kien il-ħabib ta' Abram, Iżak u Ġakob meta kienu ħajjin. Din il-ħbiberija ma setax tispiċċa mal-mewt. Bħalma jgħid Salm 73 versi minn 23 sa 24, imma jiena dejjem miegħek, inti żommni minn idi l-leminija, skont il-ħsieb tiegħek tmexxini, imbagħad fis-sebħ tilqani. Il-prova aħħarija tal-qawmien tal-mulej Ġesu mill-mewt hi r-rebħa fuq il-mewt meta ħareġ mill-qabar. Qabel ma Ġesu qajjem lil Lażru mill-mewt u stqar, jiena hu il-qawmien u l-ħajja, min jemmen fija
imqar jekk imut jgħix, u min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Temnu int dan? Fi Ġwanni kapitlu 11 vers 25. Ġesu jistaqsililna l-istess mistoqsija. U int, xi twieġbu? Temmen fil-qawmien u fil-ħajja eterna li hu nnifsu? L-Ispiritu Santu jirrivelalna il-veritajiet eterni tal-imħabba infinita ta' Alla u l-ħajja li hu jixtieq jaqsam magħna għall-eternità. Pawlu l-Apostlu jistqar u jikkwota mill-profeta Iżajija kapitlu 64 vers 4 u kapitlu 65 vers 17. La għajn qatt ma rat, la widna qatt ma semet, u lanqas qatt ma tnissel f'qalb il-bniedem dak li Alla ipprepara għal dawk li jħobbuh. Alla irrivelanna dan permezz tal-Ispiritu Santu kif insibu fl-ewwel ittra l-Korintin kapitlu 2 versi minn 9 sa 10. Il-weda tal-ġenna, il-barka eterna u l-ħajja li ma tintemx ma Alla mimli mħabba i aktar mill-li nistgħu nobsru ta' bnedmin li aħna. Għadna biss kemm bdejna nduqu l-ewwel frott ta' din il-ħajja. U inti tgħix din il-ħajja bil-ferħ u t-tama għal-ħajja ta' żmien li ġej. ħajpoġġi jdejh fuq għajnejna il-mulej Ġesu innifsu, ħalli aħna wkoll nibdew naraw dak li ma jidirx bl-għajnejn tal-ġisem. Ħajiftaħ dawk l-għajnejn li huma kkonċernati mhux fuq din id-dinja preżenti, imma fuq dak li għad irid jiġi. Ħajiftaħ il-viżjoni tal-qalb, ħalli aħna bħal Marija u tant qaddisin oħra inħarsu lejn Alla bl-Ispirtu permezz tal-istess mulej Ġesu Kristu li l-glorja u l-qawwa tiegħu jibqgħu għal dejjem ta' dejjem. Marija, itlob magħna għal dan kif tlabt mad-dixxipli fiċ-ċenaklu. Grazzi ta' dan. Amen.